Hemm biżżejjed evidenza b'saħħitha biex Liam De Bono jgħaddi ġuri, dan qalu l-Maġistrat Joe Mifsud fit-tmiem tal-kompilazzjoni tax-xhieda kontra żagħżugħ ta' 17-il sena li jinsab akkużat b'aktar minn 20 akkuża fosthom l-attentat ta' qtil tal-Pulizija Simon Xkembri. Waqt is-seduta tal-erba' filgħodu, diversi uffiċjali tal-Pulizija u nies li assistew għall-inċident taw ix-xhieda tagħhom tal-każ. Seduta li fija nagħta wkoll aġġornament fuq saħħet Xkembri li qed iwieġeb tajjeb għat-trattament li qed jingħata u saħansitra ħareġ mis-sodda u mexxa distanza qasira wkoll. Fost ix-xhieda tkellem is-Surġent Gary D'Amato li spjega kif De Bono prova jsuq il-vettura tal-għamla Mercedes fi triq dejqa, spiċċa maqbut, ħabad ġoħajt u prova jaħrab bil-ġiri falqa tal-qamħ. D'Amato qal li l-akkużat ċeda mill-ewwel olla jdejh u qal lill-uffiċjali tal-Pulizija li kien taħt l-età li l-karozza kienet misruqa u li kienet ta' oħtu. L-uffiċjal tal-Pulizija Matthew Kakija illi kien minn tal-ewwel fuq il-post spjega kif sab lil Xkembri mixħut mal-art. Kif kien qed jagħti l-ewwel għajnuna, Xkembri talab lil Kakija biex jieħu r-ritratti tiegħu. Kakija obda u immedjatament ħareġ il-mobile tiegħu u ħadd 3 ritratti tal-vittma, ritratti li ntwerew fil-qorti fil-jum tal-erba'. Kien id-Darmanin li għandu ħanud viċin fejn seħ il-każ spjega kif sema ħoss kbir u ra l-Mercedes tola l-fuq, qal li huwa nota li tħallit xi ħaġa sewda mal-art. Għall-ewwel ħaseb illi kien bumper iżda mbagħad induna li kienet persuna. Apparti li ċempel fuq in-numru 112 irrealizza li kien pulizija mill-ilbies. Christopher Mamo li kien fi triqtu lejn ix-xogħol fal-qormi qal li ra l-vettura tinstaq b'mod aggressiv fil-waqt li ma kinitx l-ewwel darba li ra l-Mercedes fl-għodwa tal-15 ta' Mejju u għarafa mill-istiker li għandha fuq il-windscreen. Spjega kif mument minnhom is-sewwieq prova jaqbżu minn fuq ix-xelluk u anke għal mument Mamo ħaseb li qed jiġri warajh. Quddiem iż-żona industrijali ta' Ħalluqa huwa tefa' mal-ġenb u meta ħares fil-mera ra xi ħaġa fl-art filwaqt li l-Mercedes għaddiet rieħ minn ħdejh. Malli rrealizza li mal-art kien hemm persuna u nduna li kienet pulizija mill-elmu, ħareġ jiġri minn ġol karozza tiegħu u ċempel fuq il-196 u fuq il-112. Fil-qorti nstemaw ukoll diversi telefonati illi waslu għand il-control room brabta mal-każ. Bil-Maġistrat Joe Mifsud ġab fit-tmiem għall-kumpilazzjoni tax-xhieda ftit qabel il-11 tal-erba' filgħodu.